Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 196 każ ġdid tal-COVID-19 filwaqt li fiequ 144 persuna oħra biex bekk it-total ta' każi attivi f'pajjiżna issa naqas għal 4865. Dan filwaqt li fl-aħħar sigħat tilfet ħajjita persuna oħra sabiex bekk huma 688 it-total ta' vittmi li tilfu ħajjithom f'pajjiżna kawża tal-COVID-19. Numri eżatt ta' kemm hemm persuni li qed jingħataw il-kura fl-isptar Mater Dei waqt li huma pożittivi għal COVID-19 jibqgħu mhux magħrufa kif il-Gvern mhux jippubblika ċ-ċifri uffiċjali. Intant kif il-ġimgħa ġew imħabbra aktar rilax ta' miżuri abbinati mal-COVID fosthom li l-maskri mhux se jkunu aktar obbligatorji. Fi-stqarrija maħruġa mill-Kamra tal-Ispiżjara, il-Kamra appellat lis-Supretendent tas-Saħħa sabiex l-ilbies tal-maskra jinżamm xorta waħda fl-ispiżeriji kemm mill-ispiżjara u l-istaff kif ukoll mill-pazjenti u l-klijenti. Hekk kif mit-2 ta' Marzu l-ilbies tal-maskra mhux se jibqa' obbligatorju li fl-isptarijiet kliniċi djar tal-anzjani u fuq l-ajruplani, il-Kamra tal-Ispiżjara tenniet li bl-istess mod din l-eċċessjoni għandha tapplika għall-ispiżeriji. L-ispiżjara u l-istaff kif ukoll il-pazjenti u l-klijenti għandhom ikomplu jiġu protetti u jieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa sabiex jiżguraw is-sigurtà tagħhom.